Il-President George Abela jgħid li bħala pajjiż għadna l-bogħod minn nirbħu l-battalja ma' droga. George Abela jżid li ħafna jistaqsu kif jista' jkun li anke f'ambjent kontrollat bħalma hija l-faċilità korrettiva ta' Kordin jeżisti traffiku ta' droga. Għall-President it-traffikar ta' droga mhux biss huwa rejat fih innifsu, iżda jkabbar il-kriminalità u jġib gwaj soċjali u ekonomiku. George Abela qal ma jaqbilx li ċerta droga tiġi legalizzata u fakkar fl-effetti li l-alkohol li huwa legali għandu fuq il-moħħ u li spiss wassal għal konsegwenzi koroħ bħal inċidenti ta' traffiku u mwiet. Fil-fema tal-President, il-legalizzazzjoni aktar ġdibaxxi il-prezz ta' droga tagħmilha aktar aċċettabbli għas-soċjetà bir-riżultati li jkompli jiżdied il-konsum. Kien hawnhekk li Dr. Abela propona proġett li jeżisti f'pajjiżi barranin maħsub biex jgħin lill-priġunieri jintegraw irwieħhom lura fis-soċjetà. Semma l-programm Exodus fl-Olanda fejn fuq inizjattiva tal-Knejjes infetħet Halfway Home li takkomoda priġunieri li jkunu waslu fl-aħħar fażi tas-sentenza tagħhom. Dawn isegwu programm fejn jippreparaw rwieħhom biex joħorġu lura fis-soċjetà u jaqbdu ħajja ġdida. Il-President qal li dan il-proġett jista' jkun ta' eżempju għal pajjiżna fejn id-Djoċesi Maltija jew xi ordni reliġjuż jistgħu jagħmlu disponibbli bini tagħhom illi mhux qed jiġi utilizzat b'mod effiċjenti ħalli proġett ta' fejda bħal dan ikun jista' jitwettaq.